Il-Kummissjoni Ġustizzja u Paċi tal-Arċidjoċesi ta' Malta nediet dokumenta diskussjoni pubblika blan li tħeġġeġ li ċ-ċittadini Maltin jirreflettu fuq kif bħala pajjiż nistgħu naħdmu sabiex tkompli tinbena l-paċi, dan fil-waqt li tippromwovi l-ġid komuni u l-benesseri ta' dawk l-iktar vulnerabbli. Dan id-dokument bl-isem ta' jaħaddu maqsum fi tliet taqsimiet. Iġrajiet li kixfu l-ġrieħi tas-soċjetà Maltija fosthom dawk ta' Miriam Paċ, Lassana Sisse u Defni Caruana Galizja, il-virtujiet li jistgħu jservu ta' gwida matul il-proċess ta' fejqan rikonċiljazzjoni u tiġdid tas-soċjetà u l-impenn fil-prattika ta' kull ċittadin favur soċjetà li twarrab il-kultura tal-ħela. Netnews kellem mal-President tal-Kummissjoni Ġustizzja u Paċi Daniel Darmanin illi tana aktar informazzjoni dwar dan id-dokument. Min żmien għal żmien nisimgħu ħafna l-bżonn tal-għaqda u r-rikonċiljazzjoni nazzjonali fil-pajjiż tagħna. U anke minħabba li din is-sena hija sena li fiha se jkun hemm l-elezzjoni ġenerali, ħassejna l-bżonn li nofru dan id-dokument bħala għodda u viżjoni kif nistgħu naħdmu għall-għaqda fil-pajjiż tagħna. Preżenti kien hemm l-isqof awżiljarju Joseph Gallia Kurmi illi qal li dan id-dokument u kontribut importanti għar-riflessjoni, diskussjoni u ispirazzjoni mill-valuri msemmija fid-dokument. U saħaq li dan id-dokument mistenni jkun leħen għal dawk il-persuni li jixtiequ jgħixu ħajja tajba, iżda sfortunatament jispiċċaw vittmi tal-inġustizzja. Darmanin spjegalna kif huma qed jittamaw li dan id-dokument li mhux biss mirat tal-adulti u politiċi iżda wkoll l-atfal ikun implementat fis-soċjetà Maltija, mod speċjali għall-partiti politiċi fi żmien l-elezzjoni. Aħna nipproponu erba' għodot ispirati mit-tagħlim soċjali tal-Knisja, mod partikolari anke minn dak li jitkellem ħafna fuq il-Papa Franġisku li huma l-verità, il-temperanza, il-kuraġġ kreattiv u l-paċenzja ħanina. U aħna qed nofruhom bħala għodot li kull persuna tarida tajba tista' tuża u bekk naħdmu favur il-paċi fis-soċjetà tagħna. Il-Kummissjoni se tkun qed torganizza sensiela ta' inizjattivi u attivitajiet li għandhom ikomplu jservu ta' għajnuna għar-rikonċiljazzjoni nazzjonali.